Iltqajna għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Bħalissa bqajna dejjem bit-tilqim tajjeb ħafna fejn għandna ħafna nies li qegħdin jiġu jieħu id-dożi ta' kollu ix-xedjul kollha li huma ħadu dawn għandna 226,341 people li huma ħadu propju it-tilqima u għandhom il-full vaccination mill-popolazzjoni tagħna. Jekk inħarsu naqra l-letajiet, qegħdin naraw li issa qegħdin nilħu l-percentage coverage kemm bl-ewwel doża kif ukoll bit-tieni doża fejn aħna naraw li anka f'dak il-persuni li għadna kemm konna ftaħna wkoll bħala age group biex jieħdu t-tilqim dak ta' età bejn 16 u 29 diġà għandna 48% li diġà ħadu t-tilqima. Imma hemm ħafna nies oħrajn li wkoll għandhom l-appuntament u allura hemmhekk għandna wkoll nies li ġew ħadu din it-tilqima anka b'din l-age group ukoll. Infatti jekk inħarsu lejn l-ammont ta' persuni li huma ħadu it-tilqim bħala first dose għandna 74% tal-population il fuq minn 16 sena u wkoll għandna 51% li huma ħadu wkoll it-tieni doża wkoll. Allura dawn huma ammonti sostanzjali ta' nies li huma imlaqmin. Fakkarkom li aħna bħalissa qegħdin miftuħin biex nlaqmu l-kulħadd min għandu il-fuq minn 16 sena u allura min irid jitlaqam nappellalkom biex tiġu tieħdu t-tilqima billi tapplikaw fuq il-vaccine.gov.mt inkella tistgħu wkoll tibatu b'SMS l-identity card number tagħkom. Barra minn hekk ukoll issa l-lema wkoll approvat it-tilqima magħmula mill-kumpanija tal-Pfizer biex tingħata wkoll l-etajiet ta' adolescenti bejn 12 u 15 sena. U dan għanna l-pjan li ħankunu qegħdin naħbruh kif ukoll dawn il-żgħażagħ ikun jistgħu jitlaqmu, però jekk hemm xi ġenituri li għandhom it-tfal tagħhom li huma jħossu li jew għax huma dawn vulnerabbli u jridu ilaqmuhom issa wkoll jibatulna email fuq covid@gov.mt biex aħna wkoll nkun nistgħu navalwaw l-applikazzjoni tagħkom u nkun nistgħu wkoll natwilkom. Il-bqija ħankunu qegħdin nibatu għalikom u natukom appuntamenti għaliex ħsieb huwa li ħanħallu l-eżamijiet jgħaddu u hekk ukoll mbagħad nifirxu din it-tilqima f'dan l-age group ukoll. U allura aħna nkun qegħdin tul is-sajf tagħna ikollna dawk in-nies li huma ta' età il fuq minn 12 sena li jkunu wkoll ibbenefikaw minn din it-tilqima. Għanna wkoll issa din il-ġimgħa l-lonċjajna wkoll li kull persuna li jkun il-full vaccination program u għaddew 14 il-ġurnata minn meta inti tkun ħadd l-aħħar doża, hemmhekk il-persuni jkun jistgħu wkoll iniżlu iċ-ċertifikat li huma jkunu qegħdin jistgħu jużaw ħanka biex isifru u importanti li intom biex tkunu tistgħu tniżlu dan iċ-ċertifikat tistgħu titlu fuq il-website ċertifikat vaccine.gov.mt u din hija sempliċi ħafna kif inti tista' ukoll tiddownloadja dan iċ-ċertifikat u tkun tista' żommu. Fakkarkom ukoll li inti tista' żommu jew digital fuq il-mobile tiegħek jekk inti għandek smartphone jew inkella tkun tista' tipprintja dan iċ-ċertifikat. Jekk inti biżbal tkun tlift il-printout u ma tkunx erfajt id-digital version, jekk inti tiġi bżonnu tista' ukoll tkun tista' terġa' tidħol fis-sit u mbagħad inti tkun tista' terġa' tiddownloadjah. Però f'dak il-każ importanti li jkun l-aħħar wieħed li jkun il-ċertifikat it-tajjeb li inti tkun iddownloadjajt. U allura aħna għaddejjin tajjeb bit-tilqim u għandna numru ta' nies ukoll li niżlu iċ-ċertifikati wkoll huma tagħhom. X'in is-sitwazzjoni tal-każijiet? Dal-aħħar 24 siegħa kellna 2545 tests li saru kemm rapid test kif ukoll PCR test u minn dawn kellna żewġ każijiet li ħarġu pożittivi. Allura t-total ta' każijiet huwa ta' 30,559. Kellna wkoll 4 persuni li recovered u t-total ta' persuni recovered huwa ta' 30,066 u kellna totali mill-bidu ta' din il-pandemija 419 deaths. U allura it-total ta' każijiet attivi huwa ta' 74. Ma qegħdin naraw il-graf issa qegħdin hemmhekk fil-fażi fejn qegħdin ikollna numri ta' każijiet li dejjem qegħdin ikunu baxxi dejjem inqas ta' minn 10 cases kull ġimgħa jiġifieri u allura dan huwa tajjeb ħafna ta' kuljum qegħdin naraw każijiet li jkunu baxxi u rridu nibqgħu sejrin hekk ukoll. Bħalma rajna wkoll f'din il-waves issa aħna nżilna l-isfel u infatti 7-day moving average ta' dan l-aħħar ġimgħa kien ta' 5 każijiet.
Aħna bħalma taraw dejjem issa anke b'dawn il-każijiet li qed ikollna qegħdin nagħmluhom il-genomic sequencing u mill-aħħar evalwazzjoni li kellna mill-maġġor parti tal-varjanti kienu dak il-varjant li huwa l-B117 li oriġinna kien mill-Ingilterra l-ewwel darba li nstab li huwa 47%. Mbagħad għandna wkoll 30 każ ta' Brazilian variant li huwa il-P1 li dan huwa 3.7% tal-każijiet li aħna qegħdin nagħmlu genomic sequencing tagħhom. Na 6 każijiet ta' South African il-B1351 li huwa 0.7% u mill-aħħar analiżi li ħarġu l-bieraħ tard bil-lejl ħareġ każ wieħed ta' B1617 li huwa dak il-variant li l-ewwel oriġina fl-Indja u dan huwa każ li qiegħed jiġi investigat. Is-sitwazzjoni fil-sptarijiet tagħna hija sitwazzjoni tajba ħafna li ilna xhur sħaħ ma nkollna każijiet li issa għandna propju l-ITU li ma hemm l-ebda każijiet li qegħdin fl-ITU. Alla dan huwa avvanz tajjeb ħafna u anke għandna biss żewġ każijiet oħra li qegħdin fl-isptar Mater Dei. U allura dan huwa jawgura tajjeb ukoll li aħna bl-istrateġija kif ħdimna biex nipproteġu l-popolazzjoni speċjalment il dawk l-iktar li huma vulnerabbli wasalna fil-fażi fejn m'għandniex l-ebda każ li qiegħed l-ITU. U xi ħaġa tajba oħra li rġajna wkoll għal ġimgħa oħra reġa' ma kellna l-ebda każi pożittivi li ġew pożittivi waqt li kienu fil-homes tal-anzjani. Situazzjoni fil-komunità fejn ikollna numru ta' każi sporadiċi li dawk ma jkunux linkjati ma' xulxin, kellna 10 każijiet li kienu linkjati f'household settings, kellna 7 każijiet li kienu importati u kellna 4 każijiet li kienu linkjati ma' social gatherings. Allura hemmhekk nkunu qegħdin naraw fejn huwa l-fokus tagħna wkoll. Bla każijiet attivi bħalma qegħdin naraw dawn dejjem jonqsu kemm minħabba li n-numri ta' pożittivi jonqsu ma wkoll li inti jkollok numri ta' recoveries ukoll. U minn dawn hemm 2 li huma fil-gżira ta' Għawdex. Maġġor parti ta' każijiet li kellna din il-ġimgħa kienu ta' età bejn 20 u 29 sena u jekk inħarsu lejn il-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li dawn l-etajiet jispikkaw meta inti tkun qiegħed tqabbilhom mal-ġimgħa ta' qabel ukoll. Bħala età average ta' din il-ġimgħa kienet ta' kważi 32 years. Kenni ximwiet din il-ġimgħa li jawgura tajjeb ħafna wkoll u dejjem infakkarkom li huwa importanti ħafna li kull min għandu sintomi importanti li jirrikorri għal ħabs tagħna li għadhom miftuħin kemm dawk il-ħabs li għandna Malta kif ukoll il-ħabs li għandna f'Għawdex u importanti li aħna nagħmlu assessment ukoll jekk inti għandek is-sintomi u tiġi tagħmel it-test. Kien l-positivity rate din baqgħet baxxa wkoll, infatti bħalissa l-positivity rate hija ta' 0.2% u da qegħdin naraw ukoll l-ammonti li jiġu pożittivi kemm il-PCRs kif ukoll mir-rapid tests ukoll baqgħu baxxi. Fakkarkom fil-prevention measures huwa importanti ħafna li dejjem inżommu distanza minn xulxin, importanti li nibqgħu nużaw il-maskra u anke wkoll li aħna nużaw il-ħasil tal-idejn u sanitization li dejjem huwa importanti ħafna. Għalma rajtu issa mill-ewwel ta' Ġunju inbidlet l-istrateġija fejn ħarġet ukoll avviż legali li japplika mill-ewwel ta' Ġunju fejn inti persuni li ma jkollhomx PCR test jew inkella m'għandhomx il-full vaccination certificate dawn jiġu denied boarding. Fatti kellna ċirkustanzi bħal dawn u jekk ikun hemm kombinazzjoni li jkun hemm xi ħadd li għadda xorta boarding u mbagħad aħna dawn in-nies kollha li qegħdin jgħaddu mill-ajruport tagħna jiġu jerġgħu iċċekkjati. Jiġu ċċekkjati għad-documentation li jkollhom fuqhom, wieħed mid-dokumenti huwa l-patient il-PLF, jiġifieri il-Passenger Locator Form li dan ikun qiegħed jiġbor informazzjoni dwar il-persuna, id-dettalji tiegħu u d-dettalji fejn ħajkun joqgħod, li dan huwa importanti ħafna għalina li jintela sew biex aħna jkun hemm xi każ fuq l-ajruplan fejn kien hemm exposure hemmhekk aħna nużaw bħal contact tracing. Dan hija xi ħaġa li ilha titħaddem ukoll mal-Unjoni Ewropea anke qabel ma kien hemm il-COVID. U anka niċċekkjaw persuni li hemm żewġ options, jiġifieri persuna li għandu il-vaccination certificate, dak m'għandux għalfejn ikollu it-test,
Inkella jekk m'għandux il-vaccination certificate li huwa recognized minn Malta li sa issa biss għandna il-Maltese vaccination certificate li huwa recognized, dan il-persuna jrid ikun ġab miegħu negative PCR test mill-barra li jkun għamlu within 72 hours qabel ma jkun wasal hawn Malta. U jekk inħarsu fuq l-ewwel jumejn, fl-ewwel u t-tieni ta' Ġunju kellna 95% mill-persuni li daħlu lejn Malta li kellhom id-documentation f'idejhom. Il-kumplament nkunu għamilnielhom it-test aħna u hemmhekk ikunu qegħdin jinżammu f'kwarantina sakemm joħroġ il-riżultat ukoll. Jekk niżviluppaw sintomi importanti li tibqgħu id-dar u anka ċempluna fuq il-111 jew inkella tibbukjaw għal test fuq covidtest.gov.mt. Il-COVID Contact Tracing App, il-COVID Alert Malta, u importanti ħafna nibqgħu niddownloadjaw u naraw li għada aktiv ukoll fuq il-mobile, infatti sa issa għandna 102,542. Din l-app hija importanti ħafna għaliex jekk inti tkun f'kuntatt ma' persuna dal-persuna jinserta joħroġ pożittiv u ma jkunx jiftakar li inti kont miegħu, inti hemmhekk għandek alert li tiġi fuq il-mobile tiegħek u fakkarkom li din hija għandek EU interoperable ukoll, ġifieri kemm is-sifer barra u kif ukoll jekk inti jiġu xi turisti hawn Malta u jkollok xi mod kuntatt magħhom. Issa li minn nhar it-tnejn ukoll aħna naslu fażi oħra fejn ħajkonna naqra iktar rilax tal-miżuri fejn is-sitwazzjoni qiegħda tippermetti li nagħmlu iktar rilax ta' miżuri, però importanti ħafna li dawn ir-rilax tal-miżuri jibqgħu għaddejjin ukoll bil-mitigation measures. Importanti ħafna għaliex rridu noqogħdu attenti nitalmu minn x'qed jiġri minn ċertu pajjiżi oħrajn barra minn Malta u allura aħna rridu noqogħdu kawti kemm nistgħu. U allura issa ħajkollna wkoll li ikollna r-restaurants ukoll li jiżdiedu l-imwejjed fejn jippermettu li jkun hemm 6 persuni li jistgħu jkunu flimkien. Fakkarkom li dejjem intom kemm jistgħu żommu dejjem il-bubbles li tkunu ma' xulxin. Għandna wkoll il-każini li ħajjiftħu minn nhar il-ħadd li ġej ħajkunu qegħdin japplikaw bl-istess protokoll tar-restaurants, jiġifieri mill-ħadd ħajkunu qegħdin bimwejjed ta' 4 min-nies bil-qiegħda u l-ikel u x-xorb jiġi servut bil-qiegħda mhuwiex permissibbli li inti jkollok persuni li jkunu bil-wieqfa. U mbagħad it-tnejn ikun jistgħu jiftħu wkoll il-bars u bl-istess kunċett. Hemmhekk it-tnejn kemm il-bars kif ukoll każini u restaurants jistgħu jkun hemm ukoll 6 persuni ta' 6 ma' l-imwejjed. U l-imwejjed dejjem iridu jkunu distanza ta' għall-inqas 2 metri minn xulxin. Nappella l-pubbliku biex nkunu kawteli anke f'dawn iċ-ċirkostanzi għaliex niftakru li meta aħna kunu qegħdin niklu hemmhekk inti l-persuni wkoll ħajkunu qegħdin mhux jużaw il-maskla għallu jekk ikun hemm xi ħadd li huwa pożittiv ikun qed jista' jesponi l ħadd ieħor u għalhekk dak il-kunċett tal-bubbles li inti dejjem iżżomm kemm jista' jkun mal-bubbles tiegħek. Anka jkollna l-gaming u l-betting establishments li jkunu jistgħu jiftħu u anka contact sports il-fuq minn 17 sena jistgħu jibdew ukoll il-competitions. Barra minn hekk ukoll fil-pubbliku jistgħu jiġu permessi li jkollok gruppi ta' 6 li ħajitla minn numru li għandna ta' 4 bħalissa. U importanti li hemmhekk nifakru li ukoll il-maskli għadhom obbligatorji ukoll f'dawn il-ċirkostanzi. Allura kif għaddejjem bħalissa program ta' tilqim tajjeb, qegħdin naraw li wkoll b'kawtela qegħdin nżommu n-numri li huma stabbli qed jippermettilna li bil-mod il-mod niftħu, però rridu nkunu kawteli niftakru li dan il-ftuħ dejjem kien bi-directional, jiġifieri ma nixtiequx li jkun hemm sitwazzjoni li l-numri jerġgħu jiżdiedu għaliex bħalma qegħdin naraw pajjiżi oħrajn ikun hemm restrizzjonijiet u la sejrin dejjem tajjeb bir-responsabilità ta' kulħadd aħna nibqgħu għaddejjin hekk ukoll. Grazzi. Welcome everyone to the COVID bulletin in English. We have been doing very well with the vaccination strategy. Up to now, we have administered 541,178 doses, and out of these, we have 341,000 people who have actually taken the full vaccination course, which is very good, having this amount of our population which is vaccinated with the first dose and another substantial amount also with the second doses. We have now also have people who are vaccinated, and we have opened our vaccination program to all the people who are aged over 16 years of age. And so anyone who is aged over 16 years of age can apply for the vaccination on
vaccine.gov.mt, or else send SMS with your identity card number so that we can give you an appointment as well. We also are able now to also provide the vaccination to the children, adolescents who are aged between 12 to 15 years of age. We will be sending an appointment to all these children within this age group within the coming days, because we would like to offer the vaccination after the examinations. However, if we have adolescents who are either vulnerable or your parents would like to vaccinate before, kindly send us an email on kidscovid.gov.mt. I'd like to remind you as well that this week we have launched also the website whereby you can actually download your vaccination certificate if you have taken 2 doses of the vaccination and 14 days have passed from the last dose, or as if you have taken 1 dose of the Janssen vaccine and 14 days have passed. And you can actually download the vaccination certificate from certificatvaccin.gov.mt. The current situation is we had 2,545 tests, and from these we had 2 positive cases, so the total number of cases is 30,559. We had 4 cases which are recovered, so the total number of cases which are recovered are 30,066 persons. We had 419 deaths. We had no deaths over the past week, and the active cases is currently 74 cases. The 7-day moving average is 5, and the positivity rate has also remained low with 0.2%. Would like to remind everyone on the prevention measures of distancing from one person to the other, the use of masks, and also sanitization of the hands. Thank you. Naddu għal mistoqsijiet. TVM. Nsellimlek, Professor Gawci, għandi ftit mistoqsijiet għat li ġi tħabbar li stab l-ewwel tip ta' varjant Indjana u Malta. Dan minn fejn daġi kien każ importat u fil-każ mill-liema pajjiż? Kif qed nitkellmu fuq il-każijiet importati? Dawk li qed jinstabu mill-awtoritajiet tas-saħħa qed jinstabu fl-ajruport mal-wasla tagħhom jew joħorġu aktar tard. Il-każi attivi veru naqsu ħafna ħdej li kienet ikollna, ma xorta qed jinstabu każijiet attivi. Għalli jista' jkun tistgħu tgħidu jekk dawn mhumiex nies imlaqmin diġà u joħorġilhom xorta jattakkaw xorta l-virus jew mhumiex nies li ma jkunux ħadu t-tilqima. Kif ukoll jekk jogħġbok tħabbar ukoll ftit tal-jemilu li matul dan ix-xahar se jitħabbru attivitajiet kulturali u soċjali b'mod ikkontrollat u limitat. Għalli ma forsi biex ma jkun hemm ħadd li qed jimla rasu ħafna, ma forsi għalli ma tibta attivitajiet qed tkunu qed tirreferu. Grazzi. Iva, bħalma spjegajtilkom aħna nkun qegħdin nagħmlu genomic sequencing tal-każijiet pożittivi li jkunu qegħdin joħorġu u aħna għandna l-faċilità fl-isptar tagħna Mater Dei fil-laboratorju tal-molecular biology li bażikament hemm ħafna nies qed jagħmlu ħafna xogħol intensiv sa mill-bidu tal-pandemija u hemm ukoll kapaċità għal genomic sequencing ukoll. U l-bieraħ bil-lejl ħareġ ukoll wieħed minn dawk il-każijiet li kellna pożittivi, nfakkarkom li dawn il-każijiet pożittivi dejjem ikunu daħlu f'kwarantina u aħna nkunu qegħdin nagħmlu contact tracing tagħhom u dan il-każ li mill-genomic sequencing ta' bil-lejl ħareġ li huwa tal-varjant li oriġina mill-Indja, hemmhekk bħalissa għaddejjem bl-investigazzjoni ta' dan il-każ biex naraw eżatti dal-każ minn fejn kien ġie mid-dejta li għandna diġà. Jekk inħarsu lejn l-imported cases, din il-ġimgħa ma kellniex każijiet li inti kellek każijiet li huma pożittiv li qbadnihom fl-ajruport minn dawn li kienu qegħdin ġejjin li għamilna testijiet, però nfakkarkom li inti għandek l-incubation period li up to 14 days u allura jkollna każijiet li jinsertaw jiżviluppaw is-sintomi waqt li huma qegħdin hawnhekk, infatti kellna 11 il-każ. U għalhekk li aħna dejjem nappellaw li kull min ikollu is-sintomi jiġi jagħmel it-testijiet imma wkoll il-kumplament ukoll tal-popolazzjoni jrid joqgħod attent ukoll dawk il-mezzi ta' prevenzjoni li għandna għaliex inti jista' jkollok persuni fil-komunità li jkunu pożittivi u jkun għadhom ma jafux. Sejtni wkoll fuq każijiet li jkunu diġà għandhom il-vaccination jekk dawn jistgħu jiġu pożittivi. Aħna nkunu qegħdin insegwu meta ninvestigaw il-każijiet u naraw jekk dawn kellhomx ukoll il-history ta' full vaccination. Fakkarkom li l-ebda vaccine mija 100%. U infatti jekk tħares lejn dawk il-persuni kollha li ġew vaċċinati sa issa kellna
99.8% minnhom li dawn ma rriżultawx li kellhom pożittività. Ġifieri qegħdin nitkellmu biss fuq 0.2% li ikunu ħarġu pożittivi. U tajjeb ukoll narfu li dan il-ftit ukoll ma kinux każijiet li jkollhom sintomi qawwijin jew inkella jkollhom komplikazzjonijiet. U allura qegħdin naraw li l-vaċċin hija effettiva ħafna li qiegħda tevita li jkollok komplikazzjonijiet li huwa ċar minn dak li qed jiġri mill-isptarijiet, huwa ċar ukoll mill-imwiet li mhux qed ikollna imwiet, imma wkoll huwa ċar li inti jkollok persuni li ma jkunux qegħdin ukoll joħorġu pożittivi. U wkoll jekk jinsertaw joħorġu pożittivi ikollhom sintomi ta' xejn jew inkella sintomi li huma minimi ħafna li dan jawgura tajjeb għal vaccination u aħna nkomplu nappellaw in-nies biex jieħdu il-vaccines. Ukoll semmejt ukoll attivitajiet li konna semmejna aħna wkoll li aħna fil-pjan ta' rilax bil-mod il-mod qegħdin naraw ukoll kif inti tista' jkollok ċertu attivitajiet, però nfakru li dawn ma jkunux attivitajiet tal-massa li aħna għadna perjodu ta' pandemija, matul Ġunju bħalma diġa spjegajna l-uniku attivitajiet li jistgħu jsiru huma t-tiġijiet bil-protokolli tagħhom u inti li għandek ukoll attività reliġjuża bħal qudies u ċertu ċerimonja ġal-knejjes, però wkoll aħna bħalissa għaddejjin bil-pjanijiet u wkoll diskussjonijiet ukoll mal-stakeholders kollha kif aħna nistgħu nagħmlu wkoll ċertu attivitajiet żgħar li jkunu kontrollati biex bil-mod il-mod inti tkun qiegħed ukoll tiftaħ bil-mod il-mod anke għal dawn l-attivitajiet. Però dan ikunu qegħdin inħabbruhom ukoll fil-ġranet li ġejjin. Newsbook? Good afternoon, Dr. Fauci. Tlet mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. L-ewwel nett. X'inhu l-protokoll tan-nies li jidħlu l-isptar għal raġunijiet li mhumiex marbutin mal-COVID, speċjalment nies anzjani li huma residenti f'djar tax-xjuħ u xed isirilhom test qabel ma jidħlu, qabel ma jmorru lura lejn id-dar tal-anzjani u x'jiġri fil-każ illi xi ħadd jiġi pożittiv, jekk iqattawx il-kwarantina fid-djar tax-xjuħ jew l-isptar, eċetera, eċetera. It-tieni ħaġa rigward il-European COVID Digital Certificate, hemm xi diskrepanzi fil-kriterji bejn il-ċertifikat Ewropew u ċ-ċertifikat ta' Malta. Jekk dan il-ċertifikat huwiex jiġi aċċettat jew hux ħajġi aċċettat meta jidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Lulju. U t-tielet ħaġa jekk kienx hemm xi żviluppi fir-riċerka dwar l-effiċjenza tal-vaċċini kontra l-hekk imsejjaħ varjant Indjan. Mela, fuq meta inti jkollok persuni li jkunu qegħdin l-isptar u ħajmorru lejn il-home tagħhom tal-anzjani dan isirilhom it-test. U hemmhekk jekk inti jkollok persuni li jkun sar ħalli jekk tara jekk dawn humiex pożittivi jew nkella negattivi u meta inti tara li inti kollok xi każ pożittiv dan bħas-soltu dejjem jiġi iżolat. Fuq il-Digital Certificate bħalma konna diġa qegħdin ngħidu aħna għaddejjin dejjem ilna bid-diskussjonijiet flimkien mal-pajjiżi kollha anke through the e-health network fejn aħna l-pajjiżi Ewropej qegħdin naqdu flimkien biex proprju aħna jkollna iċ-ċertifikati li jkun jistgħu mbagħad jarfu lil xulxin. U allura Malta diġa aħna morna minn ta' quddiem biex aħna nkun nistgħu nniedu iċ-ċertifikat sakemm inti jkollok ukoll is-sistema Ewropea biex iċ-ċertifikat ikun jista' jintuża wkoll mill-Maltina. Allura inti aħna qegħdin diġà nibbenefikaw issa minn dan iċ-ċertifikat li persuni li jkunu qegħdin isifru barra minn Malta u jkunu ħajjiġu lura jekk huma għandhom iċ-ċertifikat ikunu m'għandhomx għalfejn ikunu qegħdin jagħmlu l-PCR test li huwa obbligu bil-liġi. U aħna wkoll għajna dejjem bil-ħidma biex eventwalment aħna wkoll nkun nistgħu narfu ċ-ċertifikati wkoll fuq id-digital framework li hemm tal-Unjoni Ewropea. Fuq il-varjanti anka l-efficacy tal-vaccines, nafu li l-maġġor parti tal-vaccines li għandna available dawn ikunu qegħdin jaffru wkoll efficacy li hija għolja ħafna u li qegħdin naraw anka b'dak il-varjant li huwa speċifikament relatat l-instab l-Indja, dan wera kemm huwa importanti li wkoll inti il-persuni jieħdu il-full vaccination program li inti tkun ħadd l-ewwel doża u anka inti meta jasallek iż-żmien tiegħek inti biex inti tkun tieħu t-tieni doża huwa importanti li f'dak il-punt inti tkun qed tieħu t-tieni doża wkoll. Għaliex inti hemmhekk meta inti ħadd l-ewwel doża, inti
ħadd il-benefiċċju kollu tal-vaccine li inti tik l-ewwel doża. Però mbagħad li jasal iż-żmien importanti li inti tieħu d-doża biex inti tieni waħda biex inti tieħu l-benefiċċju kollu tal-vaccine. U din ħarġet ċara wkoll mill-Indian variant. Net news? Telemlek Prof Charmaine, dwar l-attivitajiet tista' forsi tippreċiża x'jista' jsir u ma jistax isir, ħafna jishom fehmu li jistgħu jsiru xi parties mill-ġimgħa d-dieħla u l-permessi kif eżatt ħajkunu qegħdin jinħarġu mill-ħadd. Il-każini kollha se jkunu qed jitħallew jiftħu u li huma forsi l-każini li jingħataw il-permess għax hemm ċertu każini li forsi ma fehmux din ir-regola ġdida. Brabta wkoll mal-vaċċin, irċevejna numru ta' telefonati minn żgħażagħ dwar il-vaċċin u d-dubju li hemm dwar din it-tilqima li taf taffettwa wara kollox il-fertilità. Mill-aħħar studi dwar dan x'qiegħed jirriżulta biex forsi jkun jistgħu anke tingħata s-serħan tal-moħħ u kif ukoll aħħar domanda dwar il-kwarantina. Dawk li qed jiġu f'pajjiżna u jkunu jridu jagħmlu l-kwarantina, il-proċess ta' kif ikunu qegħdin jittieħdu biex jagħmlu l-kwarantina. Mela, naħseb minn ċara f'kull press conference li matul Ġunju u l-avviż legali wkoll huwa ċar l-uniku attivitajiet li huma permessi huma t-tiġijiet bil-protokolli tagħhom u l-attivitajiet reliġjużi ta' ġewwa il-knejjes jew inkella li inti għandek il-religious places. Dik min hija ċara u x'ħajkun permess mbagħad iktar tard nkunu qegħdin aħna nħabbru wkoll. Kuna qegħdin inħabbruhom fi żmien opportun ukoll biex min ikun irid jorganizza dawn il-ftit attivitajiet li jkunu kontrollati ukoll ikollhom iż-żmien biex ikunu jistgħu jippreparaw ukoll. Semmejt fuq il-każini iva, il-każini kollha, il-klabs kollha, jiġifieri dawk li għandhom liċenzja ta' klabb ikunu jistgħu jiftħu minn nhar il-ħadd li ġej bil-protokoll, restaurant protocol, li inti kollok il-persuni li jkunu qegħdin bil-qiegħda, ġifieri jieklu jew jixorbu madwar il-mejda, massimu ta' 4 persuni madwar il-mejda. Mbagħad in-numru 2 ikun jista' ukoll jitlaq għal 6 persuni. Dan ħajkun ċar ħafna wkoll fl-avviż legali li ħajkun qed jiġi ippubblikat bħala aġġornament tal-avviżi biex ikun jistgħu jiffetħu ukoll dawn il-postijiet iktar tard illum. Namlu ċara wkoll li l-vaccines li għandna huma vaccines li ġew approvati huma hemm l-ebda evidenza ċara li ma din tkun qiegħda taffettwa l-fertilità. Ejja noqogħdu attenti minn ċertu informazzjoni tkun qiegħda tiċċirkola fuq social media, ejja nisimgħu minn social media u informazzjoni li joħorġu mill-awtoritajiet li qegħdin jiġu kwatati wkoll dak l-informazzjoni li ħarġet ukoll l-European Medicines Agency. U ejja nikkoreġixxu lil kulħadd speċjalment iż-żgħażagħ biex tiġu titlaqmu biex tistgħu tkunu tipproteġu lilkom infuskom. Fuq il-kwarantina bħalma semmejt hemm l-obbligu li persuni li m'għandhomx it-test jew inkella m'għandhomx il-vaccine certificate li dawn ma jiġux boarded. Però jekk jinserta b'xi mod, b'xi żball, dawn ġew boarded, la darba jaslu Malta u aħna nagħmlu checks lil kulħadd, ġifieri dan hemm id-double checks, naraw li xi ħadd minnhom m'għandux it-test jew m'għandux il-vaccine certificate, dak nagħmlulu it-test fl-aeroport stess jew inkella fejn ikun qed jinżel il-katamaran u dawk il-persuni li huma bħala turisti qegħdin morru ġa quarantine hotel li qiegħda adattata apposta għalhekk sakemm ikun qiegħed joħroġ il-riżultat. Dawk li huma Maltin li għandhom adress għaw Malta li jistabu f'din iċ-ċirkustanza nagħmluhom it-test hemmhekk huma jkunu jistgħu jmorru id-dar tagħhom, però jekk jmorru d-dar u jkunu hemm persuni oħrajn fid-dar tagħhom dawn sakemm joħroġ ir-riżultat kollha jridu joqogħdu kwarantina. La darba joħorġu r-riżultati x'niftakru dawn qegħdin nagħmlu PCR tests u jridu jinħadmu fil-laboratorju allura jieħu numru ta' sigħat, hemmhekk nkun nistgħu noħorġu r-riżultat u la darba joħroġ negattiv ikun jistgħu jiġu released mill-quarantine. Malta today? Good afternoon, Professor Gauci. Laura Calea from Malta today. We just have one question. To go back to the Delta variant, previously referred to as the Indian variant, according to the WHO, it has mutated. There were also concerns of a new variant in Vietnam, but now the WHO has said that this is actually a mutation of the Delta variant. This is the second time the Delta variant has mutated. Can you explain to us if
It is normal for a variant to mutate in this sort of way in such a fast manner, considering that UK experts have said that Delta variant is 30 times more transmissible. Thank you. Iva, fatti dan huwa punt importanti ħafna li qajjem għaliex dejjem fakkarkom li aħna dejjem konna qegħdin attenti għal qed jiġri mill-varjanti u l-iktar li huwa ta' inkwiet fil-varjanti f'dawk li jgħidulhom variants of concern. Għaliex inti jkollok sitwazzjoni li sissa l-varjanti li konna qegħdin naraw kienu varjanti li jkollhom iktar transmissibilità. Ftakru meta bdejna b'dak il-varjant li oriġinalment beda l-Ingilterra, hemmhekk rajna li dan kellu transmission iktar qawwi u rajna f'ħafna pajjiżi li kien qed jiġri hekk. Li jiġrija li dawn il-virusi seħin kollu jinbidlu, ikun hemm ċertu mutations li ma tantx jaffettwaw lill-virus il-karatteristiċi tiegħu, però jkollok ċertu mutations li jaffettwaw u dan li qegħdin naraw dawn il-variations. L-iktar ħaġa importanti hija li meta inti jkollok post fejn inti għandek ħafna trasmissjoni tal-virus, hemmhekk qed tagħti iktar opportunità biex il-viruses ikunu jibqgħu jagħmlu il-mutations. U għalhekk li aħna id-drive hija li jkun hemm kontroll mhux biss fil-pajjiż tagħna, ma wkoll li jkun hemm kontroll bħalma qiegħda tagħmel WHO wkoll f'ħafna pajjiżi oħrajn. Għaliex iżda ma jkollok pajjiżi fejn ikollok transmission qawwija fejn ikollok rati ta' każijiet għoljin, hemmhekk iżjed joħloq l-opportunitajiet biex jiżviluppaw mutations ġodda. U allura dan li qegħdin insegwu anke dan il-mutation tal dak li qed ngħidulu Delta variant għaliex issa ma tantx qegħdin jużaw l-ismijiet tal-pajjiżi, allura hemmhekk issa qegħdin naraw li rridu nkomplu naraw x'inhu dan it-tip ta' variant, imma l-iktar ħaġa importanti li nafu kif jinfirxu u nżommu mal-mezzi tal-kontroll. Malta Independent. Good afternoon, Professor Gauci. We have two questions. Firstly, as of 7th June, 6 people will be able to meet outside. Does this mean that 6 households will also be able to meet indoors too, or will this just remain limited to 4 households? And secondly, Belgium recently halted the Johnson & Johnson vaccine for under 41-year-olds following the death of a person who received the shot. Are health authorities in Malta concerned about this, and do you also plan to halt the vaccine? Thank you. Min nhar it-tnejn, mis-7 ta' Ġunju, il-numru ta' persuni li jistgħu jkunu flimkien fuq barra huwa ta' 6, kif spjegajna diġà, però il-numru ta' persuni li jistgħu jkunu ġa residenza jrid ikun jibqa' limitat sa' 4 household. Ġifier dak il-kontroll ħajibqa' hemmhekk li huwa importanti għaliex hemmhekk aħna rridu nikkontrollaw kemm nistgħu wkoll li ma jkunx hemm gruppi jiltaqgħu flimkien. Fuq il-vaccines kollha aħna nagħmlu monitoraġġ, ġifieri għandna wkoll il-Malta Medicines Authority li din tkun qiegħda tieħu wkoll xi side effects li jkun qegħdin jiġu rrappurtati u dejjem ikun qegħdin nagħmlu monitoraġġ. U dejjem aħna insegwu wkoll dak li tkun qed tgħidilna l-European Medicines Agency. Times of Malta. Claire? Good afternoon, Professor Gauci. So following up on the previous question, can you tell us where the Indian variant was imported from? Do you have these details? How many people might have been in contact with this person? And when can we expect more details if you can't give them to us today? Now, you said earlier that 5% arrived without the PCR test. Why were they allowed to board in the first place if this is against the law? And have you reached out to the airports or the airlines that allowed this to happen, since it is clearly against the law and they violated this rule? And if someone takes the first dose in Malta and then the second dose abroad or vice versa, can they still download the certificate? And when will Malta start recognizing certificates from other countries? So we know now that tourists that come to Malta must present a PCR test because it's only the Maltese certificate that's recognized. Other countries are already starting to recognize other countries' certificates. When will this be the case in Malta? Thank you. Grazzi Claire, mela, kif spiegajtilkom fuq il-kas ta' l-Indian variant dan aħna qegħdin naraw ukoll il-kas li kellna u ħalli nkunu nistgħu naraw jekk kienx importati u nkella ma kienx importat u jkollna iktar informazzjoni dwar il-każ iktar tard. Fuq il-każijiet li rnexxielhom b'xi mod jgħaddu wkoll u jaslu Malta avolja huma ma kellhomx PCR test u nkella kellhom vaccine certificate, aħna rajna x'kienu dawn il-każijiet. Irridu niftakru li din hija sistema li bdejna nħadmuha din il-ġimgħa. U allura aħna tkellemna wkoll ma' kull airline li kellhom b'xi mod xi defaulters biex naraw x'kienu s-sitwazzjonijiet, jdu nifhmu wkoll li kien hemm training tagħhom, però jista' jkollok persuni li forsi ma rfux xi ċertifikat u li huwa tat-test, forsi ħasbuh tal-rapid test
meta fil-fatt ma kien rapid test ma kienx PCR, kellna minn dawn iċ-ċirkostanzi, però qegħdin nibqgħu għaddejjin bit-training ħalli bekk aħna nkun nistgħu innaqsu minn dawn iċ-ċirkostanzi. L-iktar ħaġa importanti hija ir-roll li għandkom intom ukoll bħala media li dejjem tarfu wkoll fuq dawn l-obligations li hemm persuni biex jiġbuhom magħhom biex bekk ikollna n-nies li jkunu preparati biex jiġu Malta jkollhom id-documentation kollha f'idejhom. Koll, meta saqsejt fuq persuni li kuna ħadu doza minn pajjiż ieħor, u mbagħad ikunu Maltin ikunu entitled ukoll iridu jiġu Malta biex jieħdu t-tieni doza. Aħna bħala ċertifikat nistgħu noħorġu biss iċ-ċertifikat għal dawk id-dozi li ikunu ingħataw minn dawk il-vaccines li aħna nkunu importajna aħna u li nkunu tajna miċ-ċentri tagħna. Għaliex dawk jitlu fid-database tagħna u hemmhekk inkun nistgħu noħorġu ċertifikati. Huwa importanti li dawn huma ċertifikati li qudiem ħanaraw li qegħdin jinkunu jintużaw madwar id-dinja, qegħdin jintużaw fl-Ewropa wkoll, u allura huwa importanti li inti kull persuna li joħroġlu ċertifikat ikun żgur li dawn ikunu ingħataw dawn il-vaccines. Allura aħna nkunu qegħdin noħorġu mal dak il-vaccines li tajna min-naħa tagħna. U l-xogħol bħalma spjegajt għaddej tajjeb ħafna biex aħna nkun nistgħu wkoll nkunu fil-fażi fejn inti ma' diversi pajjiżi nkunu qegħdin ukoll narfu ċertifikati ta' ħaddieħor ukoll. One news. Grazzi Professor Gawċin sellimlek. Meta nħarsu lejn il-perċezzjoni tal-pubbliku dwar il-vaċċin kontra il-virus, jekk forsi nħarsu b'mod partikolari lejn dawk li fil-bidu kienu daqsxejn aktar xettiċi minn oħrajn dwar il-vaċċin. Rajtu li l-opinjonijiet inbidlu f'dan iż-żmien. Grazzi. Din hija importanti ħafna li fil-bidu jkollok nies li kellhom forsi xi mistoqsijiet. Però bħalma qegħdin naraw in-numri jitkellmu waħedhom, ġifieri inti tara li f'dawn ix-xhur li aħna bdejna nlaqmu li kull darba ftaħna age group kellna nies li jiġu biħġarhom kollha. Anka age group fejn inti għandek iż-żgħażagħ ukoll qegħdin naraw li dawn ġew biħġarhom ukoll u nistennew li bħalissa dawn iż-żgħażagħ ħafna minnhom ta' 16-il sena għaddejjin ukoll bl-eżamijiet u allura nistennew li anke kif jgħaddi dan ix-xahar u mbagħad lejlestu l-eżamijiet huma jkunu qegħdin ukoll jiġu minnhom ukoll ħalli jkunu jistgħu ukoll matul is-sajf ikollhom dan it-tilqim kollu. Jiġifieri qegħdin naraw l-ammonti ta' nies li qegħdin jarfu kemm huwa importanti dal-vaċċin huwa ċar ukoll l-impatt li jagħmel dal-vaċċin. U allura qegħdin nemmnu fil-vaċċin għaliex dan huwa l-mod kif nistgħu aħna bil-mod il-mod naddattaw ukoll naqra normalità. Lavin Malta. Hi, Professor Gauci. 2 questions. So first of all, if you can just confirm that not a single person who received the COVID-19 vaccine has gone to hospital for COVID-19, just to clarify this from the start of the vaccine rollout. Secondly, regarding the vaccine certificates, with the current system, how can somebody who lives who lives somewhere like Canada or America end up traveling and who has been vaccinated travel to Malta if Malta doesn't recognize any vaccine certificates that weren't issued in Malta, and if the fact that you have to take a test 72 hours before makes it logistically impossible for some people who live at great distances away to travel here. I mean, are these people basically told you cannot come to Malta by any means, even if you are Maltese or if you're married to a Maltese person? Thank you. Mela, basikament, bħalma spiegajt, il-vaccine mhijiex 100% effective, imma għandek very, very high efficacy li rajna biss minn analiżi li għamilna ta' 0.2% li minn dawk il-persuni kollha li ġew vaccinated li ħarġu pożittivi. Allura hemmhekk tara l-efficacy tagħha din kollha. Semmejt fuq nies li pereżempju joqogħdu l-Kanada. L-Kanada hija amber, jiġifieri persuni li joqogħdu l-Kanada jistgħu jiġu wkoll bil-PCR test tajjeb li dan isir within 72 hours kif qed ngħidu, però wkoll aħna qegħdin naraw kif inti wkoll tkun tista' permezz ta' bilaterals ma' pajjiżi tista' wkoll tibda taraf ukoll ċertifikati ta' pajjiżi oħrajn li huma barra l-Ewropa wkoll, għaliex dawk il-pajjiżi li ħajkunu tal-Ewropa ikunu qegħdin jinarfu through the EU Digital Certificate. Dawk kienu l-mistoqsijiet li kellna, nixtieq nirringrazzja għal kulħadd, nfakkarkom li aħna qegħdin f'sitwazzjoni fejn permezz tat-tilqim
it-tilqima għaddej tajjeb qegħdin naraw li għandna parti sostanzjali mill-popolazzjoni tagħna li ħadet l-ewwel doża u anka li wkoll huma covered bit-tieni doża li bil-mod il-mod bin-numri li għandna kemm minħabba il-7-day moving average u kif ukoll positivity rate li dawn baqgħu baxxi aħna bil-mod il-mod qegħdin mixjin li bil-mod nagħmlu wkoll ir-relaxation measures. Però nfakkarkom kemm huwa importanti li tibqgħu tiġu titlaqmu u li anka nkomplu segwi l-mezzi ta' mitigazzjoni waqt li aħna nkunu qegħdin niftħu wkoll dawn il-postijiet li kellna. Grazzi.